Il-Gvern ħabbar il-miżura se twassal għall esenzjoni tat-taxxa tas-suċċessjoni fuq art agrikola meta din tinkera lil terzi. Dan tħabbar il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo li qal ukoll li minn din il-miżura se benefika s-sit li jkun għadu kif wiret art agrikola li tkun mikrija lil terzi u anke artijiet agrikoli li jintirtu minn bdiewa li jkunu meqjusin bħala bdiewa professjonali. Dan se jfisser lil werriet li jsejjiret art agrikola u li ma jkunx jista' jieħu il-possess totali tal-art fideh se jkun qed jiġi eżentat mit-taxxa tas-suċċessjoni meta jiddikjara fuq il-kuntratt causa mortis. Tagħmel isemmi li din il-miżura se tkun qed tapplika għal dawk id-dikjarazzjonijiet causa mortis li tfisser dik il-persuna mingħand min wieħed ikun qed jiret l-art agrikola li tkun qed tiġi mikrija lil terzi tkun mietet wara l-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Dwar dan spjegat iżjed il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Riżorsi Agrikoli Malta. Bażikament hija mmirata primarjament għal dawk is-sidin li jkunu qed jirtu art agrikola li ma jistgħux jieħdu fil-possess totali tagħha l-art f'idejhom, bekk ikunu jistgħu japplikaw sabiex jiksbu ċertifikat mill-Aġenzija Riżorsi Agrikoli Malta u dan ikunu jistgħu jużaw anke mad-dikjarazzjoni causa mortis sabiex jiġu eżenti mit-taxxa tas-suċċessjoni. Dwar din il-miżura ikkummenta wkoll il-Ministru Anton Refalo. Naħseb kif qegħdin taraw qegħdin nagħmlu miżura ta' inizjattivi, skemi li bija nsaħħu u nagħtu protezzjoni lill-art agrikola. Wara li kif tafu aħna għamilna l-konsultazzjoni waqqafna l-Aġenzija, issa ħanieħdu pasta kwalità l-qoddim